Adna kem fakkarna. Il-ħames mit sena minn dik li meqjusa minn ħafna l-bidu ta' Riforma Protestanta. Il-fatt storiku meta Luteru fid-disputa li kellu ma' Dominikan Tetzel disturbat minn predikazzjoni ta' dan fuq l-indulġenzi ħareġ il-95 teżi tiegħu biex joħloq diskussjoni bejn l-istudjużi fuq dan is-suġġett u fuq suġġett tal-penitenza. Naturalment, kif il-Kattoliku għandu jiftakar f'episodju bħal dan, episodju li marka l-istorja tal-Ewropa u l-istorja tal-Knisja. Aħna nħarsu lejn dal-avveniment, nħarsu bħala avveniment importanti, storiku, tant ħalla effett. Żgur li m'għandniex nħarsu lejh bħala xi ħaġa li għandna niċċelebraw. Għaliex aħna bl-ebda mod nistgħu niċċelebraw fatt li qasam il-Knisja għall-inqas fil-Punent fit-tnejn u anke kawża tek tebba l-Ewropa b'aktar minn seklu ta' dmija u diviżjoni bejn l-insara li għadha sal-lum. Għalhekk nersqu lejn avveniment bħal dan b'sens ta' indiema l-kwalinkwe ħtija fuq iż-żewġ naħat u li għalhekk talba kostanti għall-għaqda minn dawk kollha li jemmnu fi Kristu. Kif għandna nħarsu li l-figura ta' Luteru figura diskussa ħafna, figura storika u għalhekk għandna nfittxu l-verità storika li ddawwa dan il-persuna u x'effett ħalla fis-soċjetà Ewropea, effett naturalment kbir. Żgur li bl-ebda mod ma nistgħu nikkanonizzaw din il-persuna x'nisi nikkanonizza biss persuni li se tqiegħdhom bħala eżempju jew għall-virtujiet li huma għexu, jew għall-mod kif qdew l-aħwa, jew inkella għall-mewt tagħhom biex jagħtu xhieda l-Kristu. Li aħna provaw nikkanonizzaw li Luteru nkunu qed biss nagħmlu eżerċizzju ta' reviżjoniżmu storiku, nkunu qed biss ngidbu l-istorja. Allura kif għandna nirriflettu fuq episodju bħal dan, hekk naħseb li għandna ħarsu lejh l-ewwel nett mod pożittiv għaliex kif nafu r-riforma hija dejjem neċessarja fil-Knisja u l-Knisja m'hemm l-ebda perjodu fejn m'għandi bżonn riforma, fejn m'għandi bżonn konverżjoni, fejn m'għandi bżonn taraf li għandna nifissa u taraf dawk il-punti li forsi fihom tkun tbedet mill-ideal evanġeliku. Bl-ebda mod, meta nitkellmu fuq riforma, ma nistgħu nassoċjawha biss ma' dina l-hekk imsejħa Riforma Protestanti għaliex Luteru huwa parti minn storja u saħansi tra fi żminu stess kien hemm kurrenti ta' riforma li kienu għaddej ilhom għad din sekli sħaħ anke fl-ordni tiegħu stess, tanqas fl-aħħar 100 sena. Ġifieri Luteru ma qamx vacuum imma rridu naraw proprju fil-kuntest tiegħu. Għalhekk xi tfisser ir-riforma? Ir-riforma hija dak li qajjem l-ispirtu fil-qalb tal-insara u fil-qalb ta' ċertu personaġġi sabiex mill-ġdid jerġgħu permezz ta' kariżmi li jagħti l-ispirtu jaqdu aħjar il-missjoni tal-Knisja fid-dinja. Jekk immorru għad-diskors storiku u nqablu l-mod kif resaq lejn ir-riforma u l-effett li ħalla Luteru u dawk li segwew, Luteru mill-ewwel ġie segwit mhux biss minn prinċipijiet sekolari imma anke minn teologi oħra li komplew qabdu żviluppaw mhux biss ħsieb tiegħu ma anke preżentaw ħsibijiet tagħhom bħala dak li qishuh bħala l-ideal nisrani u hekk ħolqu komplew joħolqu diviżjoni anke fl-unità tal-Knisja. Imma naraw li fi żminu stess anke fi ħdan l-ordini Agostinjan li Luteru kien jagħmel parti minnu naraw persuni oħra, b'mod partikolari jispikka l-persuna ta' Eġidju ta' Viterbo, li Luteru l-taqa' miegħu u li x'aktarx Luteru anke kellu tifhira lih u li Luteru x'aktarx kien konxju anke mill-pjan ta' riforma li dan l-Agostinjan li fi żminu kien saħan sitra fit-tmexxija tal-Ordni Agostinjan, kellu għall-Knisja u x-xewqa li jara purifikata minn elementi kemm ta' ignoranza fi tidħol l-arfin teoloġiku u anke fil-kostumi. X'inhi differenza ta' riforma vera minn riforma li ġib ferda fil-Knisja? Differenza prinċipali bejn persuni bħal dal qed insemmi persuna Agostinjana bħal Luteru, Luteru kien jafa, hija li persuna bħal Ġidu ta' Viterbo ipproponiet pjan ta' riforma fl-ogħla livell tal-Knisja, ridet riforma kemm fir-ras tal-Knisja u fil-ġisem kollu, imma dan għalfett tgħixu u tipproponih fuq obbedjenza sħiħa lejn dawk li kellhom l-awtorità fil-Knisja. Fi-spirtu tal-lealtà lejn il-Knisja. U fi-spirtu anke ta' umiltà lejn il-mod kif il-Knisja għażlet li taġixxi fuq il-pjan ta' riforma kien qed huma jressu.
Ek naħseb li avveniment bħal dan li qegħdin infakru għandu jġenna wkoll sabiex naraw dak li kien il-veru pożittiv li ħareġ minn dawn l-episodji storiċi li qed insemmu. U għalhekk ma ninsewx li anke l-istess Riforma Protestanta komplettat spinta lill-Riforma Kattolika li kienet diġà bdiet meta Luteru ressaq it-teżi tiegħu. Riforma Kattolika li bdiet anke mill-bażi tal-Knisja, minn laiċi, minn saċerdoti, li għarfu l-ewwel nett il-bżonn li jerġgħu mill-ġdid isibu ċ-ċentru tal-ħajja tagħhom fl-Ewkaristija. Hekk naraw f'dan iż-żmien proprju fl-istess żmien il-prattika tal-kwarantore, ġifieri 40 sija ta' adorazzjoni qudiem Ġesù. U jaraw minn hemmhekk is-saħħa sabiex iġibu riforma fil-Knisja. Għandna wkoll gruppi, ċenakoli, ta' nies li jiltaqgħu flimkien sabiex jitolbu fuq il-modell anke tal-konfraternita medjevali, pereżempju ċenaklu ta' Divina Amore, ta' nies li ġew flimkien sabiex mhux biss sabiex jiffurmaw ruħhom huma, imma anke biex jagħtu ruħhom f'servizz lill-morda, pereżempju f'servizz fl-isptarijiet lil dawk li kienu morda b'mar terminali. B'effett pereżempju tal-pesta, l-inkurabili, dawk li ħadd ma seta' jagħtihom kura. Din l-epoka tipproduċi għad-disin li jagħtu ħajja l-kongregazzjonijiet li frott tagħhom u l-preżenza tagħhom għandna nkawdu għasallu. Biżiet insemmu, fl-istess żmien li qed nitkellmu fl-istess żmien ta' Luteru ġifieri, fl-istess żmien kien qed jiġu dan kollha. Fil-Knisja Kattolika għandna fjoritura kbira permezz ta' din ir-Riforma Kattolika, permezz ta' qaddisin bħal Filippo Neri ġewwa Ruma u l-apostolat tiegħu kemm ma' tfal, ma' żgħażagħ u l-apostolat tul lum li tkun sejħu l-apostolat fid-dinja tal-kultura, fil-promozzjoni tal-kultura, li juża l-kultura sabiex jressaq lin-nies lejn il-Vanġelu. Għandna persuni bħal Santom Marija Zakkarija u l-Barnabiti, persuni bħal San Gejtanu, waqfu l-ordni tat-Teatini, kollha jagħtu ħajjithom sabiex jevanġelizzaw, sabiex waslu il-messaġġ nisrani, sabiex jagħtu ħajjithom għall-edukazzjoni taż-żgħażagħ, għas-servizz lejn il-fqar, għall-missjonijiet. Għandna fuq kollox il-figura ta' Njazzju Tal-Eola u l-Kongregazzjoni ta' Ġesù li ssir biex ngħidu aħna l-istrument prinċipali li permezz taħħa din il-Riforma Kattolika tixteret mal-erba' tirjaħ tad-dinja. Permezz ta' moviment missjonarju qawwi, permezz ta' servizz leali l-Knisja ta' Ruma, permezz fuq kollox tal-formazzjoni taż-żgħażagħ li għadna ngawduha sal-lum fil-kolleġġi imwaqfin mill-Ġiżwiti. Għalhekk okkażjoni bħal din għandha tqejjem fina mhux biss sentimenti tandiema għall-ferda li għadna nġerbuha sal-lum imma wkoll għamilna qalbna għax naraw seħħ anke permezz okkażjonijiet bħal dawn il-wedi ta' Kristu li Kristu qatt ma jabbanduna l-Knisja tiegħu imma li qajjem f'kull żmien permezz tal-Ispirtu. Nies li mill-ġdid jagħtu spinta li messaġġ nisrani skont il-bżonn tad-dinja li kun qed jgħixu fiha.